It-tlieta f'nofsinhar ingħata bidu għal kompilazzjoni tal-provi fil-konfront ta' Rodrik Kassar li hu mixli bil-qtil ta' martu Bernice Kassar nhar it-tlieta 22 ta' Novembru fil-qorti ppreżeduta mill-Maġistrat Joe Mifsud xehed l-Ispettur Wayne Camilleri li qal li dakinhar ġie infurmat b'atta rapporti li bdew deħlinant il-Pulizija dwar mara li kienet sofrit minn tiri u li kienet tinsab bla ħajja fiż-żona industrijali ta' Kordin f'Raħal Ġdid. Camilleri spjega li x'ħin wasal fuq il-post tisab il-karozza tal-vittma biż-żewġ bibien tan-naħa ta' xufier miftuħa u b'ġisem il-vittma mixħut mal-art fadira dem biswit ir-rota ta' wara tal-vettura. Intqal ukoll kif it-tieqa tal-bieba tax-xufier kienet imkisra. Aktar tard ġie konkluż li possibilment din tkisret bl-arma tal-aggressur iżda ma kienx hemm sinjal ta' tiri leqa. L-Ispettur Camilleri qal li fuq il-post tar-reat inġabru wkoll xi kollegi tal-vittma li identifikaw il-ġisem bħala dak ta' Bernice Kassar. Dawn bdew jgħidu li aktarx seta' kien hemm żewġ involut f'dak li kien ġara huma qalu li Rodrik Kassar kien qiegħed jagħmilha ħajjeta diffiċli u li kienu bdew il-proċeduri ta' separazzjoni. Fil-qorti nstema kif l-ewwel indikazzjoni kienet li kien hemm inċident ta' traffiku li eskala f'argument bl-aggressuri li ħareġ mill-karozza beda jgħajjat weġġa' fiżikament lill-vittma mara s-senter fil-karozza u spara 3 tiri lejn il-vittma. Kienu żewġ tiri li laqtu lill-vittma f'wiċċha u f'sidera fil-waqt li jittielet balla instabet mal-art waqt l-investigazzjonijiet. L-Ispettur Camilleri qal ukoll li ftit tal-ħin wara li wasal fuq is-sit tad-delitt irċieva rapport mill-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija li taqsimiet mis-sezzjoni tar-Rapid Intervention Unit kienu għaddejjin b'operazzjoni fil-Qrendi fejn joqgħod ir-raġel ta' Bernice Kassar. L-Ispettur Camilleri mbagħad qal li wasal il-Qrendi għal ħabta tad-9 ta' filgħodu fejn kien hemm ukoll tim mill-Special Intervention Unit flimkien ma' oħrajn tar-Rapid Intervention Unit. Hemmhekk ġiet assessjata s-sitwazzjoni u konsegwentament ingħala l-aċċess tat-triq għall pubbliku. L-Ispettur Camilleri sqar kif l-akbar preokkupazzjoni li kellhom il-Pulizija kienet jekk kienx hemm it-tfal tal-koppja fl-istess residenza mal-allegat qattil. Madankollu kien ikkonfermat li t-tfal kienu l-iskola u Rodrik Kassar li kien għadu fil-possess tal-arma użata fl-omiċidju kien jinsab id-dar waħdu. Waqt il-ħafna telefonati li saru bejn il-Pulizija u Rodrik Kassar ġie notat li Kassar xtaq li jneħħi ħajtu bidejh, iżda beda jibża li ma jirnexxilux u għaldaqstant talab li l-Pulizija joqtluh minflok. L-Ispettur Wayne Camilleri qal li din kienet ir-raġuni primarja għaliex il-ħidma tal-Pulizija ħadet daqshekk fit-tul. Camilleri kompla jexxed li mbagħad intieħdet id-deċiżjoni li jidħlu għas-suspettat li kien fit-tieni sular tal-blokka. Kassar ġie ordinat biex jikkopera mal-Pulizija u wara saq bl-arma lejn il-bieb ta' residenza li kien imsakkar. Wara Kassar ġie ordinat iniżżel l-arma mal-art u wara nħareġ mill-appartament u ġie arrestat. L-Ispettur Wayne Camilleri flimkien mal-Ispettur Sean Pony li kienet imexxi l-ħidma tal-Pulizija fil-Qrendi telgħu fl-appartament fejn sabu l-arma tal-allegat qattil biskrata ħodur simili għal dawk li nstabu fuq ix-xena tad-delitt. Kassar imbagħad intalab ibiddel il-ħwejjeġ li kien liebes biex isirulhom it-testijiet fuqhom inkluż tad-DNA wara ġie eskortat lejn l-isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza u aktar tard ittieħed lejn id-depo tal-Pulizija. Rodrik Kassar ġie interrogat darbtejn fit-23 ta' Novembru u l-għada għal ħabta tal-11 ta' filgħodu, hekk kif waqt l-ewwel interrogazzjoni beda jgħid li kien għajjen u rid imur jorqod. Huwa kien assistit mill-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri waqt l-interrogazzjonijiet. Kassar ma wieġeb għall-ebda domanda, iżda qal biss li ddispjaċih għal dak li kien ġara lil Bernice Kassar mingħajr ma wera l-ebda emozzjoni. Instema kif Rodrik Kassar iżda beda jibki meta kien mistoqsi dwar uliedu. Fis-seduta ta' tlieta, l-avukat Franco De Bono għamel kontroeżami fil-konfront tal-Ispettur Wayne Camilleri. Is-Surġent Mirjam Lija li kienet stazzjonata Raħal Ġdid ukoll xedet dwar kif meta waslet iratwiċċ il-vittma b'ferita l-kbira. Hija konfermat li r-rapport inizjali għand il-Pulizija kien dak ta' inċident ta' traffiku u argument. Il-kompilazzjoni tal-provi ġiet aġġornata bi 3 seduti li se jsiru fl-14, fil-15 u fit-19 ta' Diċembru.